Fil-ġimgħat li għaddew id-Direttorat tal-Konformità u l-Infurzar fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar għalaq numru ta' każijiet ta' żvilupp illegali. L-illegalitajiet kienu jvarjaw minn kmamar mibnija fi bnadi li huma barra mid-żoni tal-iżvilupp, it-tqejjed ta' kabini u strutturi oħra u r-rimi ta' skart ta' kostruzzjoni u materjal skrepjat. Fiż-żona arkeoloġikament sensittiva ta' Qar il-Kbir fil-limiti ta' Siġġiewi, medda ta' art braddi preistoriċi fuqha reġgħet inkixfet u nġibet lura l-istat oriġinali tagħha wara li kien imbena passaġġ illegali tal-Konkos. Ix-xogħlijiet li saru kienu konformi ma' sistema approvata mill-Awtorità tal-Ippjanar b'konsultazzjoni mas-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali u l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Il-proċess ta' tneħħija tal-materjal ġie sorveljat mis-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali u l-ispejjeż kienu kollha għal min kiser il-liġi. F'każ ieħor qatt ta' kmamar li bnew f'żoni ODZ mingħajr permess ta' żvilupp fit-triq il-Wied ta' San Martin f'Ħattart, fit-triq il-Fortizza ta' Benajsa f'Birzebbuġa u f'żona magħrufa bħala ta' Reħba f'sit ma' ġenb il-Ġibjun il-Kbir ta' Ħaddingli twaqqgħu kollha u s-siti treġgħu lura għal skopijiet agrikoli. Fl-Imġar Malta, 3 siti tnatfu minn kull żvilupp illegali li kien fihom. F'sit fi Sqaq Brandun twaqqgħu u tneħħew kamra u strutturi oħra li kienu bnew fuq il-post mingħajr ebda permess ta' żvilupp. Falqa fit-triq l-Armaċċ u fiż-Żebbieħ tneħħew żewġ strutturi ta' kabini li kienu tpoġġew mingħajr permess, filwaqt li f'sit fwied tal-Imsielet is-sit mexa mad-direzzjonijiet tal-uffiċjali tal-infurzar u neħħa rimi illegali ta' materjal tal-kostruzzjoni u skart ieħor. F'Birzebbuġa, fi triq Ħalfar u fi triq Kalafrana tnatfet għal kollox għalqa li bdiet tintuża bħala boatyard u għalqa fejn kien intefa' legalment materjal tal-kostruzzjoni u skart ieħor rispettivament. Bl-istess mod, f'sit Għajn Tuffieħa fil-Mellieħa, tankijiet ta' żejt u materjal ieħor li kienu qed jinħażnu mingħajr permess tneħħew mis-sidien fuq ordnijiet tal-uffiċjali tal-infurzar. F'Għawdex, f'sit ta' triq l-Arb, Lasri u fi triq ta' Sannati Xewkija, strutturi illegali waħda li kienet tinkludi kamra kbira fuq pjattaforma tal-Konkos u strutturi li kienu jintużaw bħala gaġeġ għall-annimali twaqqgħu u s-siti reġgħu lura għall-istat oriġinali tagħhom. Thomas Paris, li għadu kif inħatar viċi direttur fid-Direttorat tal-Konformità u l-Infurzar, spjega aktar dwar il-ħidma tal-infurzar min-naħa tal-uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar f'każ ta' żvilupp mhux kopert permess fiż-żoni barra l-iżvilupp. Ix-xogħol tal-infurzar mhuwiex wieħed faċli, x-xogħol tal-uffiċjali tagħna huwa ovvjament pjuttost challenging lin-nies hemm barra primarjament iridu nedukawhom, nispjegaw x'inhu dak li huwa ħażin u ovvjament jekk insibu kooperazzjoni li hija l-aħjar soluzzjoni, ovvjament naraw li l-istruzzjonijiet mbagħad jiġu obduta. F'ċertu ċirkostanzi kollok nies li ma jobdux l-istruzzjonijiet li jkunu nataw mill-uffiċjali u allura jirriżulta li konna wkoll noħorġu avviżi ta' infurzar fejn anki jkun jinvolvi anki penali għal kull ġurnata.